Wara r-rapport li ġie ppubblikat matul il-jum ta' tnejn li ddeskriva d-demokrazija ta' pajjiżna bħala waħda staġnata, l-editorjal ta' tlieta ta' The Malta Independent insista li l-gvern ta' Robert Abela jeħtieġ li jieħu azzjoni immedjata biex titħares id-demokrazija. Ir-rapport li fih madwar 1000 paġna tfassal mill-grupp Civil Liberties Union for Europe u jiġbor fih kontribuzzjonijiet minn 43 organizzazzjoni li jaħdmu favur id-drittijiet tal-bniedem. Ir-rapport irrimarka fuq l-akkużi tal-Prim Ministru Robert Abela fil-konfront tal-ġudikatura, akkużi li r-rapport iddeskrivihom bħala manipulazzjoni politika. Dan apparti li r-rapport kellem ukoll fuq il-korruzzjoni li hemm preżentament f'pajjiżna li qed taffettwa s-servizz pubbliku u l-governanza. L-editura appella lill-Gvern ta' Robert Abela sabiex jieħu azzjoni immedjata għal ġid ta' pajjiżna fil-waqt li semma uħud minn rakkomandazzjonijiet li għandhom jiġu implementati illum qabel għadha. Fost ir-rakkomandazzjonijiet issemma l-fatt li jeħtieġ li jinbidel il-proċess dwar kif jiġi maħtur l-Avukat Ġenerali. Dan hekk kif l-aħħar żewġ Avukati Ġenerali spiċċaw f'nofs kontroversji jaħarqu dwar il-mod li bih mexxew dan l-uffiċċju. Dan apart li semma wkoll li anke l-proċess ta' kif jiġi maħtur il-Kummissarju tal-Pulizija għandu jinbidel. Apparti minn hekk l-editur sostna li meta wieħed jagħmel talba tal-libertà tal-informazzjoni m'għandux jiġi miċħud jew jesperjenza dewmien sakemm jirċievi din l-informazzjoni, speċjalment meta l-pubbliku għandu dritt li jkun jaf din l-informazzjoni.